Dalt. Ġitna mistoqsija u naħseb hija xi ħaġa li staqsu ħafna nies jiena. Meta tixtri fuq pjanta jaqbillek iva le? Meta tixtri fuq pjanta li jaqbillek huwa li inti tista' tiddiżenja l-post tiegħek. Ġifieri inti ma tixtrix post li huwa mibni lest u tittoqgħod twaqqa' u terġa' tirreġġa', da prattikament ħatpenġi inti u jiġi mibni kif tridu inti. Sewa, ma u l-valur tiegħu jola wkoll ħafna drabi u ġifier kien xajtu ħa 200,000, iċ-ċans iżur li rajt lesta jiġi. Skont il-proprjetà kif skun, ovvjament, ma. Il-vantaġġi li inti tixtri fuq pjanta inti qed tixtri ħafna qabel inbena. Ovvjament meta inti l-post qed jinbena, il-valur tiegħu ħajola u dejjem jola b'30% u fuqhom. Ġifieri inti meta tixtri fuq pjanta qed tiddiżinjah inti qed tħallas ħafna inqas u l-quddiem ħajkun jiswik ħafna iktar milli tkun inħadtu b'dak il-prezz. Issa ngħid lek daqsxejn problemi sewwa. Meta hawn min ma jkunx jista' jimmaġinah il-post assolutament. Hemm affarijiet li forsi jista' jagħmel la darba qed tixtri xi ħaġa li ma teżistix għamlu hekk. Żgur, eżatt, aħna llum bit-teknoloġija kollha li hawn tista' tikkrea il-post u kwad prattikament timxi ġo fih u joru kif ħajjiġi il-post mibni. Ovvjament ukoll ma' żmien li kien qed jinbena inti ġġa tkun qed tidħol ġol post u tibda tara u tuħu l-fil tiegħu. Dik vera, x'inti jinna f'eżempju b'nota taħtek għall-argument tista' tmur tara kif inhu ġej, mbagħad nu biċ-ċoħra. Plus nimmaġina konsultawk ukoll. Eżatt, inti da meta jkun ħajasal biex jibbena s-solar tiegħek, kull developer prattikament jiġi jorik u jibgħatlek u jfhemek li waslu fis-solar tiegħek ħalli inti wkoll tibda taħseb għal ċertu affarijiet. U kwa ta' prova pass pass u kol, no? Issa, forsi l-iktar wahda antipatka ma jista' jkun li dak li kun xtrajt inti on paper biex niftehmu hekk. Finalment ma jkunx għax hawn min jgħidlek jien ma nixx ixomplen għax nibża, fimt? X'inhu importanti biex ma tingedimx? Ara, l-iktar ħaġa importanti huwa li inti tmur ma' developer li huwa well known u kulħadd jaf bih u għandu mhux proġett wieħed imma għandu multiple projects. It-tieni ħaġa hija li inti fil-konvenju jkollok miktub li jekk daħ jessidja ċertu percentaġġ li liġi tgħidlek li ħajkun iktar minn 4% inqas jew iktar inti awtomatikament tista' twaqqa' l-konvenju u l-kuntratt. Ġifieri inti da jekk ħajbni hulek mhux kif huwa miktub fil-konvenju, ovvjament inti għandek id-dritt li tista' twaqqa'. Saka ma jkunx favorik imbagħad hemmhekk. Jista' jwaqgħu wkoll id-developer. Vera. Kozza vera di. Mela, grazzi u mela bħal kull ħaġa oħra tal-ejma jisma' x'min għamel riċerka tiegħek ħalli ma tinqelix, mhux hekk? Waħdem ma minn tista' ssir raħrasek.